Soluzzjoni għal dawk il-persuni li f'dawn l-aħħar xhur tilfu xogħolhom u spiċċaw qiegħda għalissa qatt m'hemmx. Dan wara li meta mistoqsi minn Net News il-Ministru Owen Bonnici, issa responsabbli mill-istrateġija post-Covid, saħa illi għadu għaddej bl-istudji u r-rapport brabta ma' din l-istrateġija suppost se jkun qed jinħareġ sa 6 xhur oħra. Se jkun hemm allura din il-ħidma biex tiġi mfassla strateġija għal wara l-Covid. Biex din tiġi mfassla l-istrateġija ħajkun hemm konsultazzjoni vasta, il-post-Covid strategy ħad tiġi pubblikata kif qedna diġà qabel l-aħħar qabel it-tieni kwart tas-sena kurrenti, ġifier qabel Ġunju li ġej. Madankollu preżentament bosta huma dawk il-persuni li huma mifnija bl-inċertezza bis-sitwazzjoni tax-xogħol f'pajjiżna bl-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru illi il-qatt kompla jolli rasu fis-sajf sakemm sal-aħħar tas-sena kienu 12,490 il-persuni li spiċċaw qiegħda bir-rata ta' qatt titla' għal 4.5%. Din il-ġimgħa diversi rappreżentanti tal-korpi kostitwiti esprimew it-ħassib tagħhom dwar il-prospetti f'dak li għandu x'jaqsam xogħol u negozju. Boħut jisħu illi l-2021 ser tkun sena mimlija sfidi, realtà illi għal darba tnejn prova itappan b'diskorsu l-Prim Ministru Robert Abela. Statistika turi b'mod ċar ħafna illi il-Covid hija warajna. Se nirritornaw għal normalità sħiħa. Friday nistgħu nitkellmu 5 ta' Ġunju li verament imxejna lura din in-normalità. Dan hu pajjiż li fi ftit żmien ieħor ikun lest biex jitlaq jiġri. Pajjiżna qegħdin ngħixu f'ġenna. Francesco Catania, għal Net News.